Il-ġimgħa ta' wara l-qari tal-baġit kienet iddominata minn diskussjoni u spjegazzjoni tal-bosta miżuri mħabbra. Ftit inqas minn 24 siegħa wara l-qari tal-baġit 2016 indirizzaw konferenza tal-aħbarijiet il-Prim Ministru, id-Deputat Prim Ministru u l-Ministru tal-Finanzi. Huma fissru s-sodisfazzjon tagħhom għal mod ta' kif il-pubbliku u l-imsieħba soċjali laqgħu il-miżuri mħabbra. Mill-familji u n-negozji minn dak li stajna naraw u nisimgħu minn nies li tkellimna magħhom, ma' nies li kkuntattjawna, reazzjonijiet fis-social media naħseb illi kienet an overwhelming positive reaction illi ta' dan aħna kuntenti ħafna. Il-Prim Ministru fakkar kif dan il-budget huwa r-riżultat ta' konsultazzjoni wiesa' mal-imsieħba soċjali fejn il-Gvern sema' u ħaf konsiderazzjoni l-proposti tagħhom. Bl-istess mod saħaq il-Prim Ministru, il-Gvern se jkun qed jilqa' l-kritika kostruttiva tagħhom. Sostna li dan huwa t-tielet budget infassal fuq il-kunċett li jitħallew iktar flus fil-but tal-familji, fosthom permezz ta' roħs fil-kontijiet tad-dawl u l-ilma u tal-prezzijiet tal-fuels. Dwar il-kritika tal-oppożizzjoni li dan il-budget kien wieħed li ta' ftit lin-nies, kemm il-Prim Ministru kif ukoll id-Deputat Prim Ministru u l-Ministru tal-Finanzi qablu li dan assolutament mhux il-każ, għaliex dan il-budget laqat kważi kull sezzjoni tas-soċjetà. Dort l-estimates kollha rġajt u ma sibt imkien illi jien bħala Prim Ministru jew il-Ministri ħan jieħdu xi 500 euro żieda fil-ġimgħa. Dakinhar kienet illi jagħtu ftit il-ħadd ieħor jieħdu ħafna għalihom. Aħna ma ħadniex żidiet ta' 500 euro fil-ġimgħa. Id-Deputat Prim Ministru Louis Grech sostna li l-ewwel pass kien li jsaħħu l-pedamenti tal-ekonomija. U issa li għandna ekonomija b'saħħitha kien possibbli li l-Gvern isaħħaħ il-bażi soċjali. U biex għamel dan il-Gvern fost l-oħrajn irrid jara li jneħħi l-istaġnar li kien hemm fis-sistema tal-pensjonijiet fejn dawn ilhom ma jiżdiedu għal dawn l-aħħar 20 sena. Sistema li kienet qed tifni lil dawk il-pensjonanti speċjalment li qegħdin fir-riskju tal-faqar, kif spjega l-Ministru għall-Familja u s-Solidarjetà Soċjali Michael Farrugia. Rajna li l-ewwel pass naqalaw lil dawk il-pensjonanti kollha li ħassu kontribuzzjonijiet tagħhom li qegħdin fis-saf tisfel li ntellawhom il fuq. U għal din ir-raġuni issetjajna l-ewwel livell illi eventwalment fis-snin li ġejjin se jkompli jola sakemm naslu illi kull pensjonanti ikun barra minn riskju ta' faqar u illi jkollu pensjoni minima nazzjonali li tkun issettjata il fuq mill-livell ta' faqar. Mis-sena d-dieħla aktar minn 12,000 anzjan se jgawdu minn żieda fil-pensjoni. Żieda fil-pensjonijiet li tvarja għand xi nies 4,15 euro fil-ġimgħa, persuni oħra 8,90 euro fil-ġimgħa. Għal ħadd ieħor dak huma redikoli. Imma aħna gburin li aħna dan il-Gvern illi qegħdin iwettqu l-ġustizzja soċjali. Gradwalment il-pensjoni se tibqa' tiżdied bil-mira li sal-2027 tkun stabbilita l-pensjoni minima garantita nazzjonali li tkun tlaħħaq 60% tal-paga medja. Il-Gvern mhux se jdaħħal it-tieni pilastru tal-pensjoni. Dan huwa mudell favorit mill-Partit Nazzjonalista li jġib miegħu l-introduzzjoni ta' iżjed piżijiet finanzjarji kemm għall-ħaddiema kif ukoll għal min iħaddem. Il-Ministru tal-Finanzi Edward Scicluna qal li dan huwa żmien ta' ħolqien ta' impjiegi u mhux ta' introduzzjoni ta' miżuri li jxekklu dan il-ħolqien. Fakar f'miżuri li minħabba s-suċċess tagħhom ġew imġedda, bħal dik li teżenta mill-bolla lil dawk li jixtru proprjetà għall-ewwel darba. Daħħal ukoll sistema li tagħmilha possibbli li numru ta' anzjani li qed jistennew post fid-djar tal-anzjani ikollhom is-servizz ta' carer b'nofs l-ispejjeż jitħallsu mill-Gvern. Għall-konvenjenza ta' bosta anzjani u turija oħra ta' kif dal-Gvern qed ikompli jżomm prijorità s-settur tas-saħħa kien iffirmat ftehim li se jwitti t-triq biex l-anzjani ta' aktar minn 70 sena jibdew jirċievu l-mediċini d-dar. Il-Ministru għall-Enerġija u s-Saħħa Konrad Mizzi tenna li kif il-Gvern mill-ewwel beda jaħdem fuq il-problema tal-mediċini out of stock, issa qed iżomm kelmtu fuq din il-miżura elettorali wkoll. Din hija weda oħra importanti għalina meta tlajna fil-Gvern u ħarisna lejn il-Pharmacy of Your Choice, ġifieri il-mediċini b'xejn li l-anzjani tagħna u l-pazjenti jiġbru mingħand l-ispiżjar bdejna indirizzaw l-ewwel problema. L-ewwel problema kienet dik out of stock. Il-pass li miskien li nwettqu wed oħra li għal dawk l-anzjani għandhom iktar minn 70 sena jekk jażlu li jixtiequ li l-mediċina tagħhom tkun delivered to the home u wasla d-dar ikollhom l-għażla li nissir bla l-ebda spiża. Is-servizz tal-mediċini fid-djar għall-anzjani se jibda fuq proġett pilota f'Raħal Ġdid u r-Rabat fl-ewwel kwart tas-sena d-dieħla.
U diskussjonijiet dwar dan diġà bdew kif tispjega Marianne Santfournier, il-President tal-Kamra tal-Ispiżjara. Aħna we took on board il-kummenti kollha qegħdin hemmhekk għalina, issa sta biex nintaqgħu eventwalment ma' l-Ispiżjara li jaħdmu fl-areas li semmew illum tar-Rabat u ta' Raħa Ġdid biex nibdew anki flimkien magħhom nagħmluhom parti minna. U f'ġimgħa ta' wara l-budget impenjattiv għall-aħħar, is-Sibt kien imħabbar li fl-ewwel ġimgħa ta' Novembru se jidħlu l-ewwel pazjenti fil-binja l-ġdida ta' Mater Dei. Għal dan il-għan għaddejjin l-aħħar preparamenti biex il-post jitħejja kif meħtieġ. Sodot, apparat u faċilitajiet oħra diġà huma installati fuħut niswali. B'investiment ta' madwar 11 miljun euro, il-binja taż-żewġ solari se jkun fiha 68 sodda. Oriġinarjament il-bini tal-Medical Admission Unit fl-Isptar Mater Dei kellu jsir fuq l-emerġenza. Iżda minħabba l-konkrit dajjef li bih bniet l-emerġenza kellu jinstab sit alternattiv. Segretarju parlamentari Chris Fern fisser kif issa se jibdew proġetti oħra. Allora ħana jidrilna li bħalma sa jkollna dawn iswali li huma 5-star ġew l-binja ġdida li qegħdin nagħmlu bis-Suite Mater Dei. Rridu wkoll nirranġaw anke dawk spazji l-oħrajn fejn hemm sodot li kienu matul is-snin iddaħlu żejjed bħalma huma l-M7 u l-MAU3 u hemmhekk nkunu qegħdin ukoll nagħmlu refurbishment qawwi biex l-ispazji tagħna hemmhekk u sodot tagħna jkunu ta' livell tal-aqwa kwalità, livell ta' 5-star biex il-pazjenti tagħna parti li jieħdu servizz mediku li jkun eċċellenti jieħdu f'ambjenti li jxirrilhom. Ċertament dan il-budget ma ħallix barra lill-istudenti, fosthom permezz ta' żidiet fl-istipendju u allowances. Ħabru wkoll dettalji dwar inizjattivi għall-istudenti tal-primarja. F'Ġunju l-għalliema tar-raba' sena fil-primarja se jirċievu it-tablets bħala parti mill-programm tal-Gvern One Tablet per Child. Eventwalment, skont il-miżura mħabbra fil-budget, it-tfal fl-istess sena jingħataw din l-għodda teknoloġika minn Ottubru. L-għalliema Daniela Xikluna fissret l-esperjenza sa issa bit-tablet fil-klassi bħala waħda tajba ħafna u ta' tagħlim aktar personalizzat. Bħala homework minflok jiktbu, kien hemm ħin meta fil-waqt ta' homework jiktbu, imma kont intihom PowerPoint presentations jew videos jew logħob jippreparawhom id-dar, jarawhom id-dar u jitalmu fuq dak it-topic li nkun ħanamel, u mbagħad fil-klassi ikunu diġà lesti jafu x'inhu t-topic, jiġu b'idejat ġodda x'sabu fuq u hekk, u mbagħad naħdmu fil-klassi. Meta wieħed iħares lejn dawn il-miżuri li diġà beda xogħol fuqhom u dak li issa qatt irid ikun implementat, jifhem kif dan huwa budget li jagħmel parti minn pjan. Il-politiku tal-passat kien derra lil dan il-poplu b'sistema ta' budgets. Illi kif tirbaħ l-elezzjoni sawwat kemm tifla. Ma kienu jaħsbu isma' l-ewwel il-poplu issa li għandek titfa' itfalu. Mbagħad sawtu naqra inqas fin-nofs l-aħħar ċans tiddaħħal xi taxxi ġodda, mbagħad l-aħħar żewġ budgets iftaħ idejk. Aħna dik l-idea warrabnija totalment. Uħsibna b'moħħ ta' ekonomisti.